Waqt il-programm V li sar f'Taxbix il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li r-reazzjoni tal-Ministru Tonio Fenech fl-aħħar sigħat kienet waħda panikuża. Dan wara li sar magħruf li bħala Ministru tal-Ena Malta Fenech irċieva rigal mill-inqas darba li jiswa mal-5,000 euro minn George Farrugia, il-persuna li ngħatat proklama fuq l-iskandlu dwar il-kummissjonijiet dwar iż-żejt. Joseph Muscat qal li l-punt prinċipali issa huwa wieħed ta' kredibilità. U għawek hija issa kwistjoni ta' kredibilità. Kwistjoni ta' kredibilità għaliex? Għax fuq naħa għandna lill-persuna li ngħata il-maħfra presidenzjali għaliex il-kabinett iddeċida fuq parir tal-Avukat Ġenerali u tal-Kummissarju illi dan il-persuna għandha tingħata l-opportunità li tixed u tgħid l-affarijiet illi taf. Kif ħareġ l-ewwel punt ġdid mix-xhieda illi jirriżulta li ta' is-Sur Farrugia, għandna lill-Ministru tal-Finanzi li qiegħed jgħidlu li dan qiegħed jikdeb. Qal li fil-kuntest ta' dak li qed jingħad, il-Ministru Tonio Fenech mhuwiex ġdid għal dawn l-affarijiet. Fost oħrajn li xkellu s-segretarju privat tiegħu li ammetta fil-qorti li kien jieħu l-flus mingħand in-negozjanti biex jirranġalhom il-kont tat-taxxa tagħhom li ma' flus kienu jmorru għall-kampanja elettorali tal-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech. It-tieni każ huwa dwar whistleblower li qal li ġie mqabbad jagħmel xogħol fid-dar tal-Ministru Fenech bi pjaċir minħabba senserija fuq beħ ta' lukanda. Kien hemm ukoll il-każ ta' meta l-istess Ministru aċċetta safra fuq ġett privat biex imur jara logħba futbol fl-Ingilterra. U fil-fema tiegħi allura issa hemmhekk tidħol il-kwistjoni ta' kredibilità, naħseb il-Prim Ministru jinsab f'sitwazzjoni li jrid jibda jieħu id-deċiżjonijiet. Jekk hux ħajkun fost oħrajn qiegħed jibqa' jiddefendi lill-Ministru tal-Finanzi tiegħu kif għamel dejjem u akkost ta' kollox. Joseph Muscat saħaq li l-Prim Ministru issa jinsab f'sitwazzjoni li jrid jibda jieħu deċiżjonijiet. U allura il-fatt li l-Ministru Fenech jaċċetta rigal ta' 5,000 euro minn din il-persuna, fil-fema tiegħi mija xejn differenti mill-affarijiet l-oħra fl-istorja kollha tiegħu. U għalhekk fil-fema tiegħi hemm kredibilità f'dak li qiegħed jgħid is-Sur Farrugia u l-kwistjoni kollha issa hija li għandek il-persuna li ngħata l-maħfra għax ġie emnut illi ħajjejt il-verità, ġie emnut illi ħajati informazzjoni ġdida li qiegħed jgħid illi hu ta' rigal mill-inqas li nafu, mill-inqas rigal darba li s'issa nafu lill-Ministru Fenech. Jista' jkun hemm li hemm persuni oħra li ħadu rigali oħra. U l-Ministru illi għandu din l-istorja kollha warajh illi qiegħed imeri dan kollu. Il-Partit Laburista qed jistenna li tintrefa' responsabbiltà dwar dan il-każ u ma jibqax ikun hemm attakki fuq persuna li issa hija xhud tal-Istat. Aħna qegħdin nistennew illi tintrefa' responsabbiltà, qed nistennew illi ma jibqax ikun hemm attakki fuq persuna li issa huwa state witness. Ġifieri il-persuna li issa huwa state witness ma jistax ikun li għax qal xi ħaġa jinsfa attakkat right left hand center jisu l-messaġġ huwa mela titkellimx iktar dwar politiċi għax ħan attakkawk aktar. Naħseb li jekk hemm il-darba il-kabinett iddeċida li jkun hemm persuna li ngħata l-maħfra presidenzjali u jsir state witness, għandu jkun hemm is-serenità illi ħalluh jgħid illi għandu jgħid u mhux kif jiftaħ ħalqu jkun hemm intimidazzjoni fil-konfront tiegħu. Din il-persuna spjega l-mexxej Laburista la darba ngħatat il-proklama għandha titħalla tgħid dak li għandha tgħid mingħajr tfixkil. Il-Partit Laburista irrid li toħroġ il-verità kollha. Dawn huma l-fatti u mhuwiex każ ta' tfih ta' tajn bħalma għamel il-Ministru tal-Finanzi fl-aħħar sigħat fil-konfront ta' Joe Cordina għaliex Tonio Fenech kien jaf li se toħroġ din l-informazzjoni fuqu. Joseph Muscat qal li l-każ ta' Joe Cordina huwa differenti u dan m'għamel xejn ħażin waqt li tenna li bl-istess kejl il-Ministru Fenech qed jimplika wkoll il-liben il-Prim Ministru fl-iskandlu tal-Fondazzjoni Taljana Mawġeri.
Żied li bil-mod kif ġab ruħu Tonio Fenech fil-konfront ta' Joe Cordina, il-Ministru tal-Finanzi qed jattakka u jagħmel dis-servizz lil mijiet ta' accountants li jaħdmu fil-qasam finanzjarju f'pajjiżna.